L-isbaħ ħaġa li qatt tagħmilt f'ħajti. Hekk iddeskriva d-deċiżjoni li jagħti kilwa lill-oħtu Joseph Grioli fi-storja li seħħet biss ftit tal-ġimgħat ilu. TVM News iltaqa' maż-żewġ aħwa Beltin abbord id-dajsa ta' Joseph li ilu aktar minn deċenju jaħdem bħala barklor. B'xeni pittoreski fl-isfond waqt dawra mal-Port il-Kbir, Joseph u Ruth qasmu magħna l-vjaġġ li għaddew minnu flimkien. Mumenti ta' biża' u oħrajn ta' tama. Kollox beda fi frar ta' sentejn ilu, meta Ruth saret taf li kienet marida bil-Klewi. Hija sabet ruħha fuq il-lista ta' stennija l-trapjant, waqt it-tobba bdew jistaqsu jekk kienx hemm xi membru tal-familja li seta' jkun donatur ħaj. Ma li sar jaf Joseph mill-ewwel offra li jagħti kilwa lill-oħtu. Iżda Ruth tajt li għall-ewwel lanqas biss ridet taħseb f'dik il-possibilità. Ma rridx li hija jkun id-donatur tiegħi. Tajt li għaliex ngħidlek għax bdejt nimmaġinaħ b'kilwa waħda li jista' jiġri xi ħaġa lilu, ħafna affarijiet minn dawn. Joseph baqa' jinsisti, ma felaħx jara li l-oħtu ġejja u sejra l-isptar, il-bot minn ulieda. Kien hemm ħafna tbatija u naraħħa sejra l-isptar. Ġejja u sejra 6 sigħat, għandek it-tnejn l-erba' u l-ġimgħa. Dejjem mifruda minn matfal. Ma rajtux l-anti jiena. Min hemm beda proċess twil ta' testijiet. L-ewwel test tad-demm wera li kienu kompatibbli, iżda mbagħad segwit aktar minn sena ta' stennija sakemm waslet il-ġurnata tal-operazzjoni. Emozzjoni kbira u taraħ nieżel għall-operation. Kont eċitata nkollu moħħni fih. Mbagħad kif għadda l-ħin niżlu lili, ħareġ il-kirurgu għalija. Għalli lesti ruħek, għalli għax vera għandek baby sabiħ, għax huma l-kilwa baby għalihom. L-operazzjoni rnexxiet u llum xarejn wara Ruth tajt li mhux biss qed tgħix mill-ġdid iżda r-rabta bejna u bejn huwa li m'għandix ħliefu saret aktar b'saħħitha. Sirna iktar hekk qisna kif naqbad ngħid, iktar qisna biċċa waħda. U għal Joseph hija l-isbaħ ħaġa li qatt tagħmel f'ħajtu. Qed ngħidlek feeling sabi għadni nħossu sal-lum il-ġurnata. U ħanibqa' nkaxkru miegħi dal-feeling. Għax ngħid li hemm biċċa parti minni ġol għażiża oħti fimni. Sabiħa.